l'ilma testabilu, il-firxet id-dija, li tixed imħabtek, Montana Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Sant. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Imbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtgħu. Qalilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda qarmla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafnek. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla, jew għax se nħabbel rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħan għamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit xi jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq. Se joqgħod jitgħawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malajr jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-Mulej. Lek Kristu. Ħuti jeżies, iż-żmien tal-pandemija ħalla effett qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba permezz tal-opri tal-karità tal-ruħ u tal-ġisem. Ħafna ġew milquta midbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli d-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali li għaddejjin minnhom prova jibsa, il-kriżi ekonomika, in-nuqqas ta' xogħol, inislu biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għall-familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuna bħall-Apostli, bħall-ewwel komunità nisranija. L-atti tal-Apostli jiddiskrivija b'dejn l-espressjoni sabiħa. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerq. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu magħhom u bħalhom biex nollu quddiem Alla it-talb tagħna sabiex Alla jagħti widen
għal dak li qegħdin nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew għalhekk nilqgħu l-istedina tal-Papa Franġisku u ninaqdu madwaru li qiegħed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija, Om ta' Alla u Om tal-Knisja, titlob għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa taż-żejt li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna imsejħin biex nitolbu. Il-Verġni Marija qiegħda titlobna biex ninġabru hawnhekk fid-dar tagħha f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu u qiegħda tistedinna biex nitolbu lil Alla għat-tmiem ta' din il-pandemija. Nistednukom biex matul dan il-jum tisru u titolbu f'dan is-santwarju. Nistiednu wkoll lil dawk li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-ġurnata huma wkoll jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol u mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Illum l-intenzjoni tal-Papa hija li qiegħed jistedinna nitolbu għal persuni weħidhom u għal dawk li tilfu it-tama. Għalhekk flimkien ejjew nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna ta' Pinu u flimkien nitolbuha u ngħidula: taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu, Om Qaddisa ta' Alla, la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib u Verġni glorjuża u imbierka. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem.
ħares lejn amurek u li timħabtek f'dini l-odwa li writna l-ħelsin. Isma' l-lubna bilena jnislulek l-isbaħ ħanja l-intiġġed mażmin. ħajr mulej, ħajr li bnew tħassar dnubna, tajtna l-ħajja fis-seb fil-qawmi, fil-qilqana biex bħalek mal-qawma niksbu rebħa f'saltnatek bla tmiem. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis nilqakom għal din it-tieni erba tal-Madonna. Flimkien magħkom nilqgħu wkoll lil tant oħrajn li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali mhux biss f'pajjiżna f'Malta u Għawdex, imma anke f'pajjiż l-immigranti tagħna bħal huma l-Awstralja u l-pajjiż li jilqgħu l-immigranti tagħna. Impoġġuhom hawnhekk preżenti quddiem il-Verġni Marija biex il-Verġni Marija lilhom ukoll twasstilhom messaġġ ta' faraġġ u ta' tama. Dil-qudiesa llum nofruha għar-Ruħ John Gallia. U tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Illum se nimmeditaw dwar l-imqazza Verġni Marija preżenti fiċ-ċenaklu. Int li tiftaħ dirajk lil midin bejn u taħfrilhom mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Jeħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna r-runubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti mlejt bid-doni tal-Ispirtu Santu lill-Verġni Marija hija titlob flimkien mal-Apostli għamel illi aħna wkoll bl-interċessjoni tagħha nintlew bl-Ispirtu Santu aħna nitolbu qalb u waħda flimkien u nwasslu lill-bnedmin ħutna il-bxara t-tajba tas-salvazzjoni bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari bil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li marru ma' Pawlu wasluh sa' Ateni. Imbagħad reġgħu lura bl-ordni għal Sila u Timotju biex imorru ħdejh mill-iktar fis. Imbagħad Pawlu wieqaf f'nofs l-Arjopagu qabad jitkellem. Irġiel ta' Ateni, qiegħed nara illi intom f'kollox nies mill-iktar reliġjużi. Jien għaddej u nħares lejn ix-xbijat qaddisa tal-qima tagħkom, sibt ukoll altar b'din il-kidba fuqu. Lill-Alla mhux magħruf. Għalhekk, dak li intom tqimuh bla ma tarfuh, inħabbarulkom jien. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija, li hu s-sit is-sema u l-art, ma joqgħodx f'tempji maħduma fl-idejn, anqas ma jmuh b'offerti minn idejn il-bniedem bħalli kieku kien jonqsu xi ħaġa li hu jagħti lil kulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollu tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha u qasmilhom bil-qies iż-żminijiet u t-truf tal-art fejn għandhom jagħmlu. U dan għamlu biex huma jfittxu lill-Alla u forsi iħossuh bidejhom u jsibuh. U tassew
huwa mhuwiex il-bogħod minn kull wieħed minna. Fih aħna ngħixu, nitħarku u aħna u kif qalu xi wħud mill-profeti tagħkom stess, aħna tassew nisel tiegħu. Mela, la darba aħna nisel ta' Alla u m'għandniex naħsbu li hu jixbaħ lid-deb jew il-fidda jew il-ħaġar qisu xi xbija ġejja minn senet u moħħ il-bniedem, Alla għala għajnejh sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafuhx. Issa għarrafhom lil kulħadd li kulħadd għandu jindem u fejn hu. Għax hu għażel jum li fih għandu jagħmel ħaq ġust mid-dinja permezz ta' bniedem li ħattru hu u ta' dan kollu ta' prova quddiem kulħadd billi lilu qajmu mill-imwiet. Malli semgħu kliemu fuq il-qawmien mill-imwiet, xi ħud minnhom dew jitqu. Iżda oħrajn qalu, nerġgħu nisimgħuk fuq dan darb'oħra. U hekk Pawlu ħareġ minn ġo nofshom, imma xi wħud issiebħu miegħu u emnu. Fost dawk kien hemm ukoll Dionisju l-Areopagita u waħda mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Wara dan Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Il-kelma tal-mulej. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Faħru l-mulej mis-smawiet, faħruh fl-ola smawiet, faħruh anġli tiegħu kollha, faħruh eżerċiti tiegħu kollha. Tul-art. Is-slaten tal-art u l-ġnus kollha, il-kbarat u l-imħalfin kollha tal-art, iż-żgħażagħ u x-xebbiet ukoll, ix-xjuħ flimkien ma' tfal ħajfaħru isem il-mulej. Għax ismu waħdu għoli, sebħu l-fuq mill-art u s-sema, u għolla l-qawwa tal-poplu tiegħu, danu tifħira għal-ħbieb tiegħu kollha, qalu Iżrael il-poplu għażiż tiegħu. Alleluja. Jiena nitlob lil missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità iwassalkom għal-verità kollha. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, baqali ħafna ħwejjeġ ngħidilkom, imma issa ma tifilħux għalihom. Meta jiġi hu l-Ispirtu tal-verità iwassalkom għal-verità kollha. Għax hu ma jgħid xejn minn tiegħu, imma jgħid dak li jisma' u jħabbrilkom il-ġejjieni u jagħtini glorja għaliex jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Dak kollu li għandu l-missier huwa tiegħi, għalhekk qed li jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifhim? Fit-tieni riflessjoni tagħna illum fit-tieni erba' tal-Madonna sa nimmeditaw kif l-Ispirtu Santu mexxa lill-Verġini Marija biex taraf il-kobor ta' Alla fija. U l-istess Spirtu imexxi lil kull wieħed u waħda minna biex aħna bħal Verġini Marija fl-iskola tagħha nitalmu wkoll kif narfu il-kobor ta' Alla magħna, il-kobor ta' Alla fina, u nkunu kapaċi nirrispondu permezz ta' xiex, permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu. Aħna lil Alla ma nistgħux nidħlu f'relazzjoni miegħu jekk mhux għax mejjunejn mill-Ispirtu Santu.
jgħidilna l-Vanġelu tal-lum San Ġwan stess, Kristu li jgħid lid-dixxiepli tiegħu meta jirreferi għall-Ispirtu Santu jgħid u jagħtini glorja għax jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom. Mela fl-iskola ta' Marija bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu aħna nitalmu narfu l-kobor tal-Alla fina u nirrispondu billi jinfaħruh u nagħtuh glorja. Dan huwa t-tieni impenn illi se nieħdu llum f'dan il-pellegrinaġġ twil bit-tħejjija għaċ-ċelebrazzjoni tat-tluħ fis-sema tal-Verġini Marija. L-Evanġelju ta' San Luqa huwa msejjaħ l-Evanġelju tal-Ispirtu Santu għaliex għax niltaqgħu ħafna drabi mal-azzjonijiet tiegħu f'diversi personaġġi prinċipali ta' dan il-Vanġelu. Taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu naraw illi dawn il-bnedmin twajba moġuba minn Alla jisplodu finnu ta' feħ dakinhar li jindunaw kemm hu kbir Alla magħhom. Għandna pereżempju l-eżempju ta' Eliżabetta, l-eżempju ta' Zakkarija missier San Ġwan, xmun imqanqal mill-Ispirtu Santu jistenna l-miġġa tal-Messija u fl-aħħar nett Marija. Għandna l-Eliżabetta mimlija bl-Ispirtu Santu x'intiltaqa' mal-Verġini Marija u tieħu dik is-sorpriża ta' ħajjitna minn fejn ġieni dan illi jom sidi tiġi għandi. Din iż-żjara mhux mistennija. U lill-Verġini Marija taħt il-qawwa tal-Ispirtu Santu tgħidilha dik il-kelma sabiħa, dik it-tislima sabiħa. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Iva, ħinja dik li jemnet kull ma bat jgħidilha il-mulej. Kieku xi ħadd jgħidu fuqna meta aħna nemmnu tassew illi dak kollu li jgħaddi minna jak li jgħaddina l-mulej aħna nara bħala opra tal-providenza tiegħu u jkun jista' jgħid għalina l-mulej. Iva, ħinja int illi jemmint kull passaġġ, kull mument illi għaddejt minnu, għax dik kienet ir-rieda ta' Alla. U ħinja int li jemmint li din ir-rieda ta' Alla għalik. Zakkarija fit-twelid ta' ibnu, fit-twelid mirakulus ta' ibnu, jgħid dik il-frażi tant sabiħa, imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej żur jifdi il-poplu u waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddejti. Din il-qawwa illi il-mulej waqqaf dik musa jerġa' lura qatt minn kelmtu fuqha il-mulej. Dil qawwa ta' salvazzjoni għadhem u għadha taħdem u ssir operattiva, ssejra attiva permezz ta' xi permezz tal-Ispirtu Santu li jaħdem fina. Xmon imqanqal mill-Ispirtu ġewwa t-tempju mdaħħal fi żmien. Issa Osej tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek għaliex għajnejja jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jintħejjej tal-poplu kol. Daw li biex idawwa l-ġnus, glorja tal-poplu tiegħek, Iżrael. Marija għat-tislima ta' Eliżabetta ħinja int illi emmint kull ma bat jgħidlek il-mulej tinfex f'dak l-innu sabiħ li aħna ngħidulu l-innu tal-Magnificat, l-innu li jfaħħar il-kobor gbejr tal ruħi tfakkar il-kobor tal-mulej u gbejr tgħid il-mulej u gbejr għammek narfu wiċċu kontana imma narfu il-kobor tal-mulej, speċjalment il-kobor li tider fil-grazzja li salvana, fil-grazzja li taħfrinna, fil-grazzja li tarġa tibnina mill-ġdejt. Aħna li niġu hawn, forsi xi ħadd ieħor jista' jitkaża ta' basta jmorru għal tapinu, aħna niġu hawn medin bejn. Aħna niġu hawn fraġli, aħna niġu hawn dajfejn, aħna nafu illi mingħajr il-qawwa tal-Alla aħna ma niswew xejn. U l-Verġini Marija mimlija b'umiltà meta tinduna bil-kobor gbejr ta' Alla u biex kunija tagħha ara ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Dejn hija element li aħna jdu niskopru kontinwament fil-ħajja tagħna, bid-differenza tal-protoġenituri tagħna ġewwa l-ġnien tal-Eden, meta x-xitan jimlilhom rashom li huma kapaċi jsiru orrif daqs Alla u jkunu mhux biss fuq livell tiegħu ma jkunu fuq Alla. Dejn il-gidba li jista' inebbed ġewwa qalbna u ġewwa moħħna x-xitan illi aħna minn Alla mingħajr Alla nistgħu ngħaddu il għaliex aħna m'għandniex bżonnu
għax aħna iktar orrif minnu, għax aħna iktar nifma aħna nafu xem bżonna li. Il-Verġni Marija għara ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, element importanti. Illi tara fil-kobor talla huwa li tara fix-xejn tiegħek. U kemm ma tistax iżomm fuq saqajk it-tnejn mingħajr il-qawwa ta' Alla u mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu, anke l-istess azzjonijiet ta' grazzja illi aħna nagħmlu, anke l-istess miġja ġa dan is-santwarju dal-għodu, anke l-istess element ta' talb li aħna nagħmlu, jekk mhux imqanqlejn mill-Ispirtu Santu, aħna ma jirnexxinniex nidħlu biex narfu dan il-kobor kbir tal-grazzja li l-mulej jixtieq ikabbar u jxettel ġewwa fina. Quddiem it-tislima ta' Eliżabetta, imbirka inti fost in-nisa, Marija ma titkabbarx, ma tħoss illi hija bniedma li nistgħu nħarsu lejha għall-gburija tagħha, imma hija bniedma li tpoġġi lil nfisha il-qaddejja tal-mulej. Ara jiena il-qaddejja tal-mulej tgħidu lill-anġlu. Illa għaliex meta aħna narfu li aħna mażulejn minn Alla, maħbubin minnu, hemmhekk niskopru li aħna qaddejja tiegħu. Qaddejja ta' xiex? Qaddejja tal-maħfra, qaddejja tal-imħabba tiegħu. Dan huwa l-messaġġ illi darba niltaqgħu miegħu aħna permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu, imbagħad l-istess Spirtu Santu witina il-qawwa li nxandruh lill-oħrajn. Għalhekk it-talba li nagħmlu fit-tmiem din ir-riflessjoni hija talba ta' fidi u talba ta' espressjoni ta' ferħ għal din l-għażla tagħna bħala qaddejja tiegħu. O Marija, esplużjoni ta' ferħ fir-mixja u t-tfittxija tagħna għal ferħ veru. Kun int l-allima u l-gwida li turina fejn jinsab il-ferħ tant mixtieq. Libbisna il-libsa tal-umiltà għaliex huma biss l-umli li jistgħu jintebħu bil-ħwejjeġ kbar illi Alla għamel magħhom. Għenna nitfgħu ħarsitna fuq il-mulej u mhux fuqna infusna u fuq kollox islifna leħnek biex miegħek ukoll nisqarru nifraħ fuq li nifraħ fil-mulej. ħataqbes bil-ferħ ruħi balla tiegħi għax hu libbisni bil-bies is-salvazzjoni għax Allu imħabba u għamel minna il-koll l-amara tiegħu. Amen. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Bil-wifqa inresqu it-talbiet tagħna. Mimlijin aħna wkoll bil-qawwa tal-Ispirtu Santu f'dan il-post qaddejs fejn il-Verġni Marija semmet leħena u sejħitilna l-għaqda magħha, ejja aħna wkoll fiduċja kbira fil-qawwa li tinterċedi għalina permezz tal-Verġni Marija nresqu it-talbiet tagħna għall-interċessjoni tal-Verġni Qaddisa Ommok. Mulej jilqa' it-talb tagħna, it-faħarsa taħnina fuqna, neżżana mill-fruwa u mill-gburija, mill-attenzjoni żejda fuq dak li ngħidu, fuq dak li nixtiequ nidhru quddiem l-oħrajn. Għamilna ċkejknejn ħalli nkunu nistgħu narfu il-kobor tiegħek fina nitolbu. Nitolbuk mulej biex permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu ittina kontroll fuq il-ħars ta' għajnejna, fuq il-sinna, ħalli ma nesprimux sens ta' superjorità, sens ta' gburija fid-djarna fuq il-postijiet tax-xogħol kull fejn niltaqgħu. Nitolbu. Tina mulej is-sens tal-kobor tiegħek ħalli niġu nfittxu il-preżenza tiegħek, ħalli nafdaw ruħna kollna kemm aħna fidejn il-providenza tiegħek, ħalli nimxu skont dak li inti tixtieq minna. Nitolbu. Għati il-qawwa lill-morda kollha tal-komunitajiet tagħna, dawk li għeddejjin minn mart il-kbir, dawk li għeddejjin minn xi forma ta' kura. Imlilhom qalbhom bil-preżenza qawwija tiegħek, kabrilhom it-tama, żidilhom il-faraġġ, għatihom is-serħan illi għandhom bżonn. Nitolbu. Nitolbu għal dawk il-pajjiżi fid-dinja li għadhom maħkumejn minn din il-pandemija
biex isibu l-għajnuna u s-solidarjetà ta' pajjiżi oħra, isibu l-għajnuna li għandhom bżonn, jagħtihom il-mulej, il-faraġ lil dawk kollha li huma eluf li tilfu lil xi ħadd għażejs illi ma kellhomx ix-xorti li jerġgħu jgħanquh u jagħtuhom it-tislima tal-aħħar. Ħajħares il-mulej permezz tal-Verġin Marija ħarsa ta' ħniena fuq dawn il-familji milqutin minn dan is-swiet ta' qalb. Nitolbu nippreżentaw lill-Verġini Marija it-talbiet personali tagħna, niftakru f'dawk il-persuni li jitolbuna niftakru fihom f'dawn il-momenti eżis, persuni li għaddejjin minn xi momenti tqal fir-relazzjonijiet fil-familji tagħhom. Nippreżentaw lill-familji eżis tagħna, kemm dawk li jinsabu f'pajjiżna, kemm dawk li jinsabu f'pajjiżi il-bot imma xorta waħda qrib tagħna x'inġorruhom fil-qalb tagħna kull fejn immorru. Nippreżentaw ukoll lill-mejtejn eżis tagħna, ħalli l-Verġini Marija għat-talb tal-interċessjoni li tagħmel tressaqhom l-Imbina Ġesu bittihom il-ferħ etern fis-skitt ta' qalbna. Bil-ħarsa tagħna fil-ħarsa ta' Marija nippreżentaw dawn it-talbiet tagħna. Nduru fuq il-kwadru għażejs tal-Verġin Marija fil-waqt li nħarsu din il-wiċċa għażejs tagħha bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa Missier Qaddis dawn l-offerti li ġibnilek b'qalb ferħana u għatina illi nkunu dejjem nixbħu lill-Verġini Marija billi noqogħdu għal dak li jnebbaħna l-Ispiritu Santu u nfittxu f'kollox il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħaj għaliex inti tajtna eżempju mill-aqwa ta' xirka fit-talb fil-Knisja tal-ewwel żminijiet meta wrejtna li l-Omm Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Li kienet tistenna titlob il-miġġa ta' Kristu talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li sseħħ il-wegħda tal-Ispiritu Santu li kien għamel il-mulej. Li fuqha l-Ispiritu Santu xeħed id-del tiegħu meta l-Verb ta' Alla sar bniedem, mill-ġdejt imtliet b'dan id-don mis-sema tal-Ispiritu Santu mal-bidu tal-poplu ġdejt tiegħek. Għalhekk il-Verġni mqazza
saret eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-talb, ta' ħeġġa fl-imħabba, għall-Knisja li malma mid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġġa ta' Kristu bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj il-ħobs raddi l-ħaj qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru li mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna unamlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku l-Isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddej tiegħek John Gallia li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kifu bil-ma'mudija miet fi bnek u bħal ibnek hekk ukoll fi bnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina il-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Alla Marija ma' żewġa San Ġusepp ma' apostli u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna illi inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna rnubietna bħalma naffru lil min hu ħati għalina, daħniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew u nittamaw lejna u l-imiġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom misliem nagħtikom misliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha istimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tnekki d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tnekki d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jnekki d-nubiet tad-dinja ħen jindawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistolix titħol taħt is-saf tiegħi iżdejt kelma waħda ruħi tkun imfejqa.
disċipli kienu jżommu sħiħ fit-talim tal-apostli u fl-aqda ta' bejnietom fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Alleluja, nitolbu. U Alla li inna għaddejja tiegħek li tmajtna bl-istess ħobża waħda tas-salvazzjoni, ġeddidna bl-istess don tal-Ispiritu Santu, għatina li taħt il-ħarsin tal-Verġini Mqazza Marija inħabirku għall-aqda u s-slim bel-aħwa li għalihom offrilu nnifsu bħala vittma s-salvazzjoni ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tleta famarijiet lil-Madonna fġiħit l-tijim li ġisim Madam fil-qaba. Slim għalik Marija bir-grazzja memrija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. O Marija, imtella s-sema bil-ruħ bil-ġisem,